Pjazza Annunzjata f'Taslima ġiet riġenerata fi proġett ta' 262,000 euro li nħadem mid-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi. Ir-riġenerazzjoni kienet imsejsa fuq pjan maħsub u b'viżjoni li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. F'din il-pjazza sar disim mill-ġdid tal-parkeġġ biex issa jmur id fit mal-istandards tal-Awtorità tal-Ippjanar. Il-perit Eric Skutajjar li ħaħsib ix-xogħol fuq din il-pjazza għal fost ix-xogħlijiet tneħħa xi materjal antik, sar pavimentar ġdid, poġġew lampi ġodda u sar it-tindif tax-shelter. Barra minn hekk biddilna xi servizzi li kellhom bżonn jinbidlu taħt l-art qabel għamilna l-pavimentar u kif qed taraw ipprovdejna xi lampi li huma LEDs li ma jaħlux biex nkomplu nimbellixxu il-pjazza kif xtaqna fejn xtaqna li naslu aħna. Il-pjazza ġiet inaugurata mill-Ministru għall-Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borg li rimarka li l-proġett għandu għanijiet infrastrutturali, soċjali u ambjentali. Riġenerajna din il-pjazza tal-Annunzjata fejn qed tingħata dera totalment differenti u mill-isbaħ kif intqal anke waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet irid jintlaħaq il-bilanċ bejn l-ispazji miftuħa u anke allura il-parkeġġi għar-residenti, però meta wieħed jinvesti l-flus biex ikollok spazju miftuħ, allura rridu nirrispettaw anke dawk il-fondi li jkunu ġew utilizzati għal dak il-għan.